Fajkal Maħwaċi qed isostni li nkissru d-drittijiet fundamentali tiegħu wara li qatta' 10 snin f'arrest preventiv sempliċiment għax ma kellux il-mezzi biex iħallas għal libertà proviżorja. Dan ifisser li Maħwaċi li kien ġie liberat f'ġuri 11-il xahar ilu dwar l-allegat involviment tiegħu fil-qtil ta' Sion Grek fl-2005 ġie mċaħħad mid-dritt tiegħu għal smigħ ġust fi żmien raġonevoli filwaqt li qed jgħid li kien suġġett għall arrest illegali. Fajkal kien ilu jipprotesta l-innoċenza tiegħu u qal li l-każ kontrih kien dgħajjef b'evidenza li torbot mal-qtil brutali meqjus bħala insuffiċjenti u sostna dan kollu f'rikors ġuramentat quddiem il-qrati kostituzzjonali. Il-katavru ta' Sion Grek kien instab fit-13 ta' April tal-2005 madwar ġimgħa wara li nqatlet. Hija nstabet maqtula bi 17-il daqqa ta' sikkina falqa fil-marsa. Maħwaċi kien ġie magħżul minn xut waqt identifikazzjoni fl-2013 bħala t-tieni raġel allegatament involut fil-qtil ta' Grek. Meta rritorna Malta, kien ġie arrestat wara li ntlemaħ fi Triq Repubblika il-Belt Valletta. Tul il-proċeduri kriminali kien evidenti li l-persuna liberata ma kellix il-mezzi finanzjarji biex tingaġġa avukat personali u allura kellha tiddependi fuq l-għajnuna legali finanzjata mill-Istat. Anki għax ma kellix dħul waqt li għaddit snin wara li sbarra, sitwazzjoni li spiċċat la darba ġiet illiberata. L-avukati Franco De Bono, Marion Camilleri u Francesca Zarb sostnew li l-liġi kienet tipprovdi għas-salvagwardji legali biex ma tħallix li persuna tinżamm taħt arrest anke jekk għal ftit żmien biss biex imbagħad tiġi liberata. Evidentement dawn is-salvagwardji ma ġewx applikati fil-każ ta' Maħwaċi hekk kif ir-raġel kellu jqatta' 10 snin taħt arrest preventiv għax ma kellux biżżejjed fondi biex iħallas id-depożitu tal-pledġ li l-qorti kienet irrifjutat li tnaqqas skont il-leġiżlazzjoni u l-ġurisprudenza relattiva. Il-maġistrat li mexxa l-kumpilazzjoni tal-provi kien irrimarka diversi drabi li dawk il-proċeduri kienu qed idumu wisq u dan ma kienx tort tal-akkużat. Ir-rikorrent issa qed idur fuq il-primawla biex tiddikjara tali ksur u tipprovdi rimedji adekwati kif meħtieġ. L-aħwa ta' Sion Grek resqu wkoll protest ġudizzjarju kontra l-Avukat tal-Istat, l-Avukat Ġenerali u l-Kummissarju tal-Pulizija fejn talbu ksur ta' drittijiet kostituzzjonali.